Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Bisem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtu merħba il-dawk kollha li qegħdin iseguna u l-mezzi kollha ta' komunikazzjoni soċjali. Il-dawk il-morda li qegħdin fl-isptarijiet jew fid-djar biex il-mulej jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn bħalissa. Nofru dil-qudiesa għal vokazzjonijiet biex il-mulej jkompli jsejjaħ u jibgħat aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħu. Vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fil-Knisja. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija dolma fl-Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar, tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il-dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqalli u nisrani. Ibiet minnu kull ma jtebbal dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu l-ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla. Miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, wara li Mosè sema l-leħen qalb l-Ollieq wieġeb lil Alla, ara, jiena mmur għand uliet Iżrael u ngħidilhom Alla ta' missirijietkom batni għandkom. U huma jistaqsuni x'jismu. Jiena xi ngħidilhom. Alla wieġbu jien li jien. U kompla jgħidlu hekk għajdilhom lil uliet Iżrael jiena hu batni għandkom. U Alla kompla jgħidlu hekk għandek tgħidilhom lil uliet Iżrael Jahwe Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, batni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Mur u iġbor ix-xjuħ ta' Iżrael u għajdilhom, il-mulej Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, derli u għalli ħsibt fikom u x'qegħdin jagħmlulkom fl-Eġittu. Jiena nwedkom l-intellakom mid-tbatija tal-Eġittu, fart il-Kananin, il-Ħittin u l-Amurrin, il-Perizzin, il-Ħiwin u l-Ġebużin, fart tnixxi ħalib u għasel. Huma jisimgħu kliemek u inti u x-xjuħ ta' Iżrael tmorru għand is-Sultan tal-Eġittu u tgħidulu
il-mulej Alla tal-Ebrej iltaqa' magħna u issa nitolbuk ħallina nitbedu 3 ijiem mixi fid-deżert biex hemm noffru sagrifiċċji lill-mulej Alla tagħna. Jiena naf li s-Sultan tal-Eġittu ma jħallikomx toħorġu mingħajr ma jkun imġiel b'saħħa. Għalhekk jiena mmitt idejja u nolqot lill-Eġittu bl-eġubijiet li nagħmel fih. Wara dan il-farawn iħallikom tmorru. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajri lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal-1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U kattar ħafna l-poplu tiegħu, saħħaw aktar mill-edewwa tiegħu, dawrilhom qalbhom biex jobodu lill-poplu tiegħu, biex jimxu bil-qerq mal-qaddejja tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat lil Mosè il-qaddej tiegħu u lil-Aron li hu kien għażel, wera bihom eġubijietu, ħwejjeġ tal-għaġeb fl-art ta' Ħam. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal, ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għax jien taqal b'ħelwa umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-siltiet li smajna illum joffrunna żewġ realtajiet ta' Alla. Fl-ewwel qari għandna din is-silta fejn Mosè qiegħed quddiem Alla u beda jistaqsi lil Alla x'ismu. Fil-ħsieb ludi l-isem huwa importanti ħafna u kellu sinifikat. U kienet naturali għalhekk għal Mosè li jistaqsi l-isem ta' Alla. U Alla it-tweġiba li taħ kien jien li jien. Jiena hu batni għandkom. U mbagħad kompla u rieħ dak li se jagħmel Alla. Kelma waħda wera li huwa Alla qawwi, Alla li jista' kollox. U dan il-ħsieb ifakkarni meta l-Anġu Gabriel kien quddiem Marija u ħabrilha li kienet ser issir Alla. U hija għamlitlu l-mistoqsija ċara, kif ikun danna darba ma nafx raġel. U l-konklużjoni li wasal li Alla kienet għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad għandna l-ħsieb tal-Vanġelu fejn Ġesu wera wiċċ ieħor ta' Alla.
Alla mimli ħnina, Alla li jader, Alla li jħobb, Alla li jiġri wara dawk li huma mtaqlin, dawk li huma għaddejjin minn diffikultajiet, dawk li insabu mfixklin, dawk li qataw qalbhom mill-ħajja. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom, jiet jassigurana. Imma x'kelma sabiħa bħal di. Alla li tassew jinteressaħ mill-ferħ tiegħek u mill-ferħ tiegħi, mill-ferħ tagħna li aħna narfu din l-imħabba kbira ta' Alla, din il-ħabba tal-ġenn illi biha jħobbna. Wejjew narfu li dan il-messaġġ huwa mimli messaġġ ta' tama, messaġġ ta' ferħ. Ix nafu li hemm Alla li jisma' Alla li jisma' lajta il-karba tagħna. U dan jagħtina kuraġġ kbir biex aħna fil-ħajja ngħaddu minn mumenti sbieħ, mumenti ta' ferħ, mumenti wkoll imma ta' diffikultà u li jaqtawna qalbna u li forsi kważi nkunu tlaqna jdejna u tlaqna kollox u isna nitilfu kull tama. Imma qudiem din il-kelma ta' Alla, għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir, qudiem din il-kelma ta' Alla li qed jgħidilna jew għandi intom il-koll tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, qudiem din il-kelma ta' Alla aħna nimtlew bit-tama. Wejja għalhekk nitolbu ħafna l-mulej biex niftħu qalbna lih kontinwament u nżommu din il-rabta tagħna tajba miegħu. Narfu din l-imħabba kbira u l-ħnina kbira tiegħu lilna, għalina, għal dak li hu għamel għalina, napprezzawh u fl-istess ħin nagħmlu minn kollox biex meta l-mulej laqana ma' nies li għaddejjin minn tant diffikultajiet ikonna kelma tajba, ikonna kelma ta' apprezzament, ikonna kelma li takkumpanja lil dak li jkun. Nifmu lil xulxin. Jalla fil-ħajja tagħna narfu nintelqu f'dan il-messaġġ ta' Alla li huwa mimli ferħ, mimli tama biex fil-qalb tagħna ikonna dejjem il-paċi minkejja kollox. Ħuti eżis, meta nieħdu fuqna l-madmad ta' Kristu, niskopru paċi u ħelsien. Miġburin fl-imkien nitolbu l-Alla mhux biss għal ħtiġijiet tagħna, imma wkoll għal dawk tal-bnedmin kollha. Għamel mulej l-Knisja tiegħek tkun sinjal ta' ħelsien għal kull bniedem fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla kabbar il-frott tal-Ispirtu qaddis tiegħek fid-dinja u mexxi l-kulħadd lejn Kristu, il-bidu u tmiem ta' kollox nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-popli li bħalissa għaddejjin minn mumenti diffiċli ħafna minħabba l-gwerra biex il-mulej jagħtihom dejjem l-għajnuna u l-kuraġġ, isibu min jgħinhom, min jakkumpanjhom u min jieħu ħsiebhom. U jagħti dawl lill-mexxejja tagħhom biex ifittxu it-triq ta' dialogu u tal-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għati l-għajnuna tiegħek il-foqra, il-morda u l-dawk li mawwarbin farraġhom bid-don tal-fiduċja tagħhom fik nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla għejn il-kull wieħed u waħda minna nibnu fl-imkien miegħek dinja ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dak li sejjaħ, dak li għadu jsejjaħ, dak li għalinna satwa kbir u l-ħaddimu maftit biex ikompli jibat u jsejjaħ aktar ħaddima
fl-għalqa tiegħu għal ħajja reliġjuża u saċerdotali nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna kull jum ta' ħajjitna inta tina nesperimentaw il-fedeltà tiegħek magħna. Ftħinna qalbna għall-Ispirtu Qaddis tiegħek li hemm fina biex nagħmlu rieda vera u mqazza tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtiex it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieli nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek ma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissib maqtejja tal-anġli offer kbir, infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati għal ħobs rattil ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra x'oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Niċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ta' kan mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
U taf li mħabba flimkien mal-Papa il-jum mal-Arċisqof tagħna Charles of ġewletejn u mal-Ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, iftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħeda dejjem, li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka ma' qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox li kien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew tamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħaresejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti dejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iċċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna resejnu għafmana, glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo, rina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubitna, elisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misterju inta d-dawl meta s-Jurdan Kristu tagħmet fi xmara Ġordan.
Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif is-semek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, mberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mlejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina l-intijomna, għalik jisma t-talbtan Ġesu li t-wiletani nżukum b'didem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna. Eħlisna minna tal-infern, kull ġenna l-erbu kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. Tini misterju minn ta' dawn ta' s-sjurintan s-gistu għera minnu fit-tix ta' kana. Missirna li jinti bismawiti taqaddas ismek, tiġi saltnatek, kulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mlejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mlejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mlejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Glorja l-Missir Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna. Għalik jisma tal-btan Ġesu li twiret għalina tkun bnidem bħanna. Oġġu tijaj għafrinna d-nubitna, l-isna minna tal-infernu, l-ġenna l-erwi kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Il-tiret misterju minn tad-dawm ta' Sinjur ta' Kristu ħabbar s-salt natalla u sejja għall-indima. Missirna li jindi bismewiti tqaddes ismek tiġi salt natek. Ikulli tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mdi għal-mrejmjek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna, għalik jisma tal-btan Ġesu li twiret għalina tkun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna, lisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwe kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħila tiegħek. Fir-raba misterju minn tad-dawl, Sinjur ta' Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti bismewiti tqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek berkin divost nisam begi frotta ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek
Berkinte was nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti was nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti was nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti was nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan ġasurit vietalina tukun bridem bħanna. Oġu tijaj jaffirna d-nubitna. Lisna minna tal-infern. U l-ġenna l-erwi kollna, speċjalment il-dawk jek ta' għandhom bżon ta' ħna tijak. Konsidraw fil-ħames misteru minn ta' d-dawl, meta s-Sinjur Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missina inti bismewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, kullet int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek, berkindi bost nisam begi frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slimarik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana. Slimarik li jekk ngħidu li xaħna tulufnati li teva, jekk itniedu aħna li nibqu nofru f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina u għadana t-luflament, ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti bismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek, berkindi bost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Matijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena.
Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tana. Kristu l-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħ il-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Nkunu meħlusin id-dwejjaq issa. U ngawdu l-għana dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-qawwa fost il-dajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mijek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u għarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Bastian Martri. Itlob għalina. San Tirrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li qimu l-mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla jeda dak repettinna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla, birek l-isem għaddes tijaw, birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tijaw, birek id-dem mażiż tijaw, birek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, birek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santisma, birka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Birek jitlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġli Uom, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek għalla flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.